Id-dialogu soċjali ħadem. Dan kien is-sentiment li ħareġ minn bosta msieħba soċjali li l-koll esprimew is-sodisfazzjon tagħhom lejn is-sensiela ta' miżuri imħabbrin mill-Gvern biex tiġi mitigata b'diversi modi il-problema ta' traffiku fuq medda ta' 18-il xahar. Dan ukoll esprimewh mal-Gazzetta Kulħadd fl-aħħar ħarġa tagħha. Il-miżuri imħabbrin mill-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u Xogħlijiet Pubbliċi, Chris Bonnet, jinkludu dawk li persuna tista' tirrinunzja l-liċenzja tas-sewqan għal perjodu ta' 5 snin waqt li tirċievi għotja ta' 25,000 euro. Minn barrek, biex ukoll jiġi limitat l-użu tal-vetturi kbar fl-arħinijiet tal-ġurnata, ikun hemm servizzi importanti li jsiru f'ħinijiet off-peak, jissaħħu l-metodi alternattivi għall-ivvjaġġar u jiġi promoss ix-xogħol remot fost l-oħrajn. Marco Bonnici, President tal-Union tal-Alliema, enfasizza li bħala Union jaqblu bis-saħħa mal-miżuri mħabbrin rigward is-soluzzjonijiet fit-traffiku. L-ewwel ħaġa huma miżuri li kienu mistennija ħafna. Ovvjament huma importanti xi traffiku hija problema tagħna kollha kemm aħna u s-soluzzjoni rridu nkunu kollha kemm aħna parti minnha. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja, saħaq kif jinsabu sodisfatti ħafna li kienu parteċipi fil-proċess ta' konsultazzjoni dwar it-traffiku. Ħaġa okkażjoni sodisfatti ħafna, aħna konna parteċipi b'mod attiv fil-proċess ta' konsultazzjoni. Dejna nitkellmu minn qabel mal-Ministru dwar il-kwistjonijiet li kellna u l-issues il-problemi li kien hemm fl-industrial estates. Il-President tal-Kamra għan-Negozji Żaru Medji, Paula Bela, elenka kif huma laqgħu tali miżuri mħabbrin. Aħna l-għajnihom, ovvjament daw il-miżuri huma miżuri li aħna naqblu magħhom. Jista' jkun hemm li forsi xi ħaġa minnhom ma jaħdmux, biss il-Ministru kien preċiż u kien onest magħna fejn qalilna li jekk aħna ma jaħdmux fejn ikun hemm bżonn ibiddel. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u Ristoranti, Tony Zara, qal li l-miżuri l-ġodda huma tassew interessanti. Il-miżuri huma interessanti, miżuri ġodda u allura wieħed irid jikkonsidrhom taħt iċ-ċirkostanzi li qegħdin illum.